B'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-għodwa tajba l-kulħadd, jiena Patri Alan Xerri tal-Ordni Agostinjan. Bħalissa l-ħidma tiegħi għadni fil-bidu tagħha xejn tassinjat ħidma ġdida mis-superjuri tiegħi ġewwa Paċeville, żona daqsxejn partikolari fejn aħna l-Agostinjani għandna il-Millennium Chapel u allura hemm ħidma fuq ħafna livelli, b'mod speċjali fuq il-livell soċjali. Imbagħad ukoll responsabbli nkun mill-kappella ta' Santa Rita li għandna fiż-żona tas-Swieqi. Ser terġa' tiftaħ mill-ġdid jekk il-babin irid f'24 ta' dan ix-xahar ta' Settembru fejn imbagħad inkomplu bil-ħidma tagħna kif konna nagħmlu fis-snin li mgħoddija. Xieraq li hekk qabel ma nagħtu bidu għaddi l-laqgħa tagħna mal-Mulej fi skit ta' qalb narfu ħtijiet tagħna u ntolbu maħfra lill-Mulej tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjiedi. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, inti tajtna il-fidwa u għamiltna ulied adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn ulied eżistijek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wir ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, dwar dawk li mhumiex miż-żewġin m'għandi ebda preċett mill-mulej, iżda nagħtikom parir bħala wieħed li għall ħniena tal-mulej u bniedem ta' fiduċja. Jidhirli mela li minħabba t-taħbit tal-lum ikun sewwa l dak li jkun jekk jeqpa' kif inhu. Inti marbut ma' mara, tfittix li tinħall, maħlul minn mara, tfittix mara, imma wkoll jekk tiżżewweġ ma tidnibx, anqas jekk xebba tiżżewweġ ma tidneb. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jiena rrid kieku neħliskom minnu. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qsar ħajkunu mela dawk li għandhom mara, bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jikbu bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku m'għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Isma' binti ħares u għati widen. Flimkien. Isma' binti ħares u għati widen. Isma' binti ħares u għati widen. Insal ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan biġmielek u inta xu sidek għatih ima. Flimkien. Isma' binti ħares u għati widen. Kolla ġmiel bint is-sultan bil-ġawar minn suġ bid-deb bil-biesa għand is-sultan jaħduha biex bejbit warajha. It-tfajliet jingħatawla bi sħaba. Flimkien. Isma' binti ħares u għati widen. Jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, flok missirietek jilħqu wliedek, int qiegħdhom kapijiet fuq l-art kollha. Flimkien. Isma' binti ħares u għati widen.
Ifirħu u waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu qal: ħinin intom il-foqra għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħinin intom li għalissa bil-ġuħ għax għad tkunu mxebbajn. Ħinin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħinin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom immaħħom, jgħajrukom u jwarbu sinkom bħal kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar jiġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ, għax araw ħlaskom kbir fis-smawiet. L-istess qablu missirijietkom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom il-onja għax il-farraġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbajn għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titku għax għad tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax l-istess qablu missirijietkom lill-profeti foloz. Ħuti din hija l-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Tal-lim tal-Evanġelju li tnatfu minn nubitna. Ekku, għandna qudiemna silta oħra li l-Knisja tpoġġi għal riflessjoni tagħna mill-Vanġelu ta' San Luqa. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet, inklużi anki l-liturġija tal-ħadd minn dal-Vanġelu. Riflessjoni li tkompli tibni fuq dak li l-Knisja poġġiet qudiemna, il-ħadd li għadda, il-mixja tagħna wara l-mulej Ġesu, is-sekwela Kristi, il-min qiegħed insegwi, minu Ġesu, x'post qiegħed intieħ fil-ħajja tiegħi, kemm qed ikun ċentrali f'ħajti, fid-deċiżjonijiet tiegħi, f'dak li jiena nagħmel, fl-għażliet li jiena nagħmel. Dak li jikkonċerna l-ħajja tiegħi u għażliet jikkonċernaw il-ħajja tal-oħrajn, għax qed ngħixu f'soċjetà, qed ngħixu b'oħrajn. U allura l-ħajja tagħna tiġi influwenzata u l-ħajja tagħna tinfluwenza l-ħadd ieħor. Propju smajna l-ħadd li għadda, sfida kbira li għamilna l-Vanġelu, li għamilna d-diskors ta' Ġesu. Minħobb l-ommu, l-missieru, l-lidu, l-ħutu li huma għażiż għalina aktar minni u xtajjeb għas-salta ta' smawiet. U naħseb jiena il-fatt huwa meta aħna Ġesu qed jgħidilna aktar minni. Meta jiena qed nagħmel deċiżjoni tiegħi biex nimxi warajh, xejn u ħadd m'għandu jimlili dak il-post ċentrali li jien nittama u nemmen li ħajġi mument fejn issa mbagħad nintela kolli kemm jien bil-preżenza tagħna. Dik li aħna nsejħula il-ħajja eterna, li aħna nsejħula il-ġenna. Propju llum ukoll San Luqa qed jaqbad id-diskors tal-muntanja, differenti mill-Vanġeli l-oħra sinottiċi. Hawnhekk Luqa qed jitkellem fuq il-faqr, fuq il-benesseri, fuq il-ġid. U tibda tgħid mal-ewwel daqqatajn quddiem dan il-Vanġelu. Tibda tgħid ma dan x'inhu jgħid Ġesu. Ovvjament l-istess forsi ħsieb li għadda minn moħħna l-ewwel wieħed quddiem il-Vanġelu tal-ħadd li għadda, sakemm imbagħad wieħed jibda jagħmel riflessjoni u d-discerniment. X'qed jgħid Ġesu? Ġesu jridna ngħixu fil-miżerja, jridna jkunu mċerċrin. Dan irid Ġesu minni. Jew forsi huwa diskors iktar profond minn hekk. Huwa diskors li jġibni wiċċ imwiċċ mar-realtajiet,
ma dik l-attitudini li sfortunatament il-bniedem jiġi imkaxkar minna, li jinnakkumula, mhux ma jkollix ġid. Alla jridni u għalhekk ipprovdilna l-ġid biex ngħix jien b'dinjità bħala persuna u lejn il-ħadd ieħor jgħix ukoll b'dinjità. M'għandi ebda dritt jien li nċaħħad il-ħadd ieħor milli jgħix ukoll b'dinjità. U għalhekk din il-ħajja tagħna qed ngħixuha f'soċjetà fejn hemm minnu qiegħed tajjeb, fejn hemm minnu qiegħed tajjeb ħafna u fejn hemm min mhux daqshekk tajjeb, fejn hemm min qed ibati fil-ħajja tiegħu ta' kuljum biex ikun jista' jgħix ħajja diċenti. U allura l-importanti li nistgħu quddiem Vanġelu bħal dan jagħmel il-mistoqsija. Jiena dak li għandi qed jgħinni biex ngħix b'mod dinjitus. U allura jekk qed jgħinni biex ngħix b'mod dinjitus u li jien akkwistajtu b'mod rett, għax jekk ma akkwistajtux b'mod rett, allura dak huwa frott is-serq. Għandi l-obbligu li naħseb fl-oħrajn. Għandi l-obbligu li naħseb dawk li huma inqas minni. Jiena wkoll obbligat li b'xi mod ieħor ngħin mhux indaħħal lejha fil-but meta jkun hemm xi ġabra speċjali, mod speċjali għal missjonijiet ta'. Ma li b'xi mod ieħor ikun committed ħalli oħrajn jgħixu b'dinjità. U forsi talba tagħna għandha tkun, u dan huwa r-riskju li Ġesu jiftħilna għajnejna qudiemu, li jiena ma nħossnix autosuffiċjenti. Għax inkonxjament il-bniedem jaħżen, iġemma, li sa ċertu punt huwa importanti. Imma li taħżen bla kontroll biex inti tkun autosuffiċjenti fil-ħajja, m'għandek bżonn lil ħadd u sfortunatament xi kultant laqqas lil Alla, allura hemmhekk huwa fejn jidħol in-nuqqas ta' responsabilità. Fejn jidħol imbagħad il-mument fejn jien bħala nisrani irrid ngħid allura dan id-diskors ta' Ġesu qed jagħmel sens. Fejn jiena b'xi mod jew ieħor ma nistax inħalli nagħlaq qalbi u nagħlaq ħajti u ninsa lil dawk ta' madwari. Ġesu qed jistedinna għal din l-isfida llum. Ejjew intoħ l-ispazju tiegħu, ejjew niftħu qalbna għal dik il-vuċi fost ħafna vuċijiet oħrajn, imma dik il-vuċi li qed tmexxina lejn il-verità. Ejjew nitfgħu l-isforzi tagħna. Ilmu li Ġesu jakkompanjana dejjem fil-mixja tagħna ta' fidi. Għala l-missier tagħna jaf x'inhuma l-bżonnijiet ta' din il-komunità miġbura f'ismu, li tolbuh bil-fiduċja fil-waqt li ngħidulu birek il-poplu tiegħek mulej. Birek il-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbierek il-dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għati qawwa u tama lil knejjes imġarbin nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbierek il-min qed jaħdem biex itaffi l-ġuħ u l-faqar mid-dinja, għamel jiddawl tal-Evanġelju jiddi ma' kull imkien nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbierek il-dawk li qed jixxuttaw id-dmuħ ta' minhom nikket, għallimna nġorru d-batijiet ta' xulxin nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbierek il-min jilqa' l-kelma tiegħek u jagħmilha, ejn il-kull wieħed u waħda minna sabiex narfu l-vokazzjoni tagħna u t-triq li twassal għal għandek nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Nitolbu wkoll għall komunitajiet tagħna, fil-parroċċi tagħna, fil-knejjes tagħna. Jalla jkunu komunitajiet fejn l-imħabba talla ssib ruħha titwettaq
fil-ħajja ta' kuljum tal-parroċċi u tal-knejjes tagħna. Nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Alla irresqu quddiemek dawn it-talbiet tagħna imqanqlin mill-Ispirtu li jgħajjed f'qalbna missier u nitolbuk tismana b'ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Itolbuħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek, għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Għad xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok lina l-grazzja biex minn qalbna nrodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ tuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nisibu Maltajja tal-Anġli, offer kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalhekk tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħbati ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Ħuti danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra ġoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Papa Emeritu Benedittu, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħen għalina l-koll li tolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, mal-Arus ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa bil-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek għalla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju sa li tolbu kif għallimna u rridu nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti Li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejju se nagħtu sinjal ta' din l-paċi lil xulxin. Ħuti dan u Ġesu l-ħaruf ta' Alla, dan dak li ġie fostna biex ineħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenin aħna li aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti tma' l-fidili tiegħek u tgħixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek, bis-sagramenti tas-sema. Għamel bis-saħħa ta' doni kbar, mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissibu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbir kull mulej, Irroddu ħaj lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja għall-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, dak li twiet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-ferħ. Meta minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misterju minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella semma bil-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekdo fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw li kontemplaw fil-ħames misterju tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa,
imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima għalik Sultana, om tal-nina, ħajjaħlewa u tama tana, slima għalik li lek najtu, għalixana t-tulufnati u li teva, li lek nitnedu, aħna li nibku, u nofqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawar lejna, dawk lajnejn tijek taħnina, u rina wara dan il-tuluftament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fismawit, jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikuni tritint kif fis-sema għdoflar. fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u l-addaħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trita għaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapa lina. Imqazza Alla. Itlapa lina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlapa lina. Om ta' Kristu. Itlapa lina. Om il-Knisja. Itlapa lina. Om tal-ħnina. Itlapa lina. Om tal-grazzja talla. Itlapa lina. Om muxebba. Itlapa lina. Om it-tama. Itlapa lina. Om li zjed safja. Itlapa lina. Om li zjed nadifa. Itlapa lina. Om muxebba. Itlapa lina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlapa lina. Om tal-aġeb. Itlapa lina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlapa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlapa lina. Om ta' min salvana. Itlapa lina. Xebba kollu aqal. Itlapa lina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlapa lina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlapa lina. Xebba kollok seta. Itlapa lina. Xebba kollok ħnina. Itlapa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlapa lina. Mera tal-ġusija. Itlapa lina. Tron tal-erf. Itlapa lina. Bidu tal-ferħ tana. Itlapa lina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlapa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlapa lina.
Amara tu kultiva, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا kien tal-midimbin, اطلب علينا farax tal-immigrant, اطلب علينا farax tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostoli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisna minnaj l-ewwel teba, اطلب علينا sultana msella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, أغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, هنا لينا id-dobalina għaddisa Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lina għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqadsa u glorjuża Marija dejjem verġni, nkun meħrusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażlu Alla li tolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Bi Kristu sidna. Slim għalik ħarries tal-fidi u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdallek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u meċina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ. U ħarisna minn kull demi. Amen. Amen. Latanija tal-Qaddissin, San Giuseppe, San Bastian Martri, Santu Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzoni, اطلب علينا Beata Adiodata Pisani, اطلب علينا
Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.